Lum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Piju X. Kien jismu Giuseppe Sarto, twilet fl-1835, sar saċerdot iktar il-qudiem isqof ta' Mantova u Patriarka ta' Venezja. Mbagħad fl-1903 kien elett Papa. Kellu bħala motto inġeddu kollox fi Kristu u ħadem ħafna b'sempliċità, b'ispirtu ta' faqar ukoll, imma ħadem ħafna ħabrek ħafna biex iġeddet il-Knisja fi Kristu. U kien jagħti enfasi partikolari wkoll liċ-ċelebrazzjoni denja tal-liturġija bil-parteċipazzjoni attiva fl-Ewkaristija. Miet fl-1914. Tolbu llum il-mulej b'interċessjoni ta' San Piju X, speċjalment ukoll biex aħna napprezzaw ħafna iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, nieħdu sehem fiha bil-mod li nistgħu u kif nistgħu, u tkun għalina dejjem għajn ta' tiġdid fil-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixna din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti mlejt il-Papa San Piju X bil-erf tas-sema u l-qawwa tal-Apostli biex jaħdem għal-ħarsin tal-fidi Kattolika u għat-tiġdid ta' kollox fi Kristu. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempji tiegħu ħalli niksbu l-premju ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien ulied Iżrael għamlu l-ħażin f'għajnejn il-mulej u servew lil allat Balim. Telqu l-mulej Alla ta' missirijiethom li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u marru wara allat oħra minn fost l-allat tal-ġnus ta' madwarhom u bdew jadurawhom u nkurlaw lill-mulej. U telqu lill-mulej u servew lil-Bal u lill-Astarot. U xelet il-korla tal-mulej għall-Iżrael u talaqhom fidejn il-ħallelin li serquhom u bieħhom fidejn l-edewwa tagħhom ta' madwarhom hekk li ma setgħux iżjed jifqu lill-edewwa tagħhom. Kull meta kienu joħorġu għat-taqbit, id il-mulej kienet kontrihom bħalma kien qal il-mulej
u kif kien ħalfilhom il-mulej u kellhom dwejja kbar. U l-mulej kien iqajjem lill-imħalfin u dawn kienu jsalvawhom min id il-ħallelin. Imma anqas mill-imħalfin tagħhom ma semgħu. Anzi, żnew wara alla toħra u adurawhom. Malajr warbu mit-triq li mxew fiha mis-sirrijiethom li semgħu l-liġijiet tal-mulej, ħaġa li huma m'għamluwiex. U kull meta l-mulej kien qajmilhom l-imħalfin, il-mulej kien ikun mal-imħallef u kien isalvon min id l-edewwa tagħhom sakemm kien idum ħaj l-imħallef. Għax kien il-mulej iħen għall-qrib tagħhom minħabba dawk li kienu jaħqruhom u jaksuhom. Iżda meta kien imut l-imħallef, kienu jerġgħu jitħassru u jsiru qar minn missirijiethom u jmorru wara alla toħra biex jaqduhom u jadurawhom. Qatt ma nqatgħu mill-imejjel ħżiena tagħhom u mill-lebusija ta' rashom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Mis-sirrijietna ma qerdux il-popli kif il-mulej kien qalilhom, imma tħalltu mal-ġnus u tgħallmu d-drawwiet tagħhom. Flimkien, ftakar fija mulej fimħabtek mal-poplu tiegħek. Taw qima lill-idoli tagħhom li saru bħal nassa għalihom. Qatlu b'sakrifiċċju li xjaten lil uliedhom subin u bniet. Flimkien, ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Hekk tħassru bl-imejjel tagħhom u żnew bl-imġiba tagħhom. Għalhekk inkorla l-mulej għall-poplu tiegħu u stmell il-word tiegħu. Flimkien, ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Ħafna drabi hu ħelishom, iżda huma websu rashom miegħu, iżda hu ħares lejn l-hemm tagħhom x'insama t-tnejjid tagħhom. Flimkien, ftakar fija mulej fimħabtek għall-poplu tiegħek. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Il-bulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien resaq wieħed fuq Ġesu qallu Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. U Ġesu qallu għax tistaqsini fuq it-tajjeb. Wieħed hu t-tajjeb, jekk int trid tidħol fil-ħajja ħares il-mandamenti. Liema staqsih dak. U Ġesu jiġbu la toqtolx, la tiżniex, la tisraqx, la tixitx fil-falz, weġġaħ lill-missierek u l-ommok u ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ, jien dan kollu ħaristu, x'jonqosni iżjed? Wieġbu Ġesu, jekk trid tkun perfett, mur bih il-ġid li għandek, għatih lill-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Iż-żagħżugħ kif sema dan telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ikollok teżor fis-sema. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu l dan iż-żagħżugħ kif smajna fl-Evanġelju llum li jistaqsih x'għandu jagħmel biex jikseb il-ħajja ta' dejjem. Innutaw il-mistoqsija ta' dan iż-żagħżugħ ma kinitx x'għandi nagħmel biex ngħix ħajja tajba u nkun kuntent biss, imma biex nikseb il-ħajja ta' dejjem.
kienet mistoqsija importanti għax turina li dan iż-żagħżugħ kien jemmen fil-ħajja ta' dejjem. Għalih ma kienx din il-ħajja ta' hawnhekk u daqshekk tieqaf hemm, imma jemmen illi għandu wara din il-ħajja jikseb il-ħajja ta' dejjem. Bħalma aħna stess dejjem nistqarru kull darba li nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna meta ngħidu li nemmnu fil-qawmien mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Nafu li din tagħmel id-differenza kollha fil-ħajja tagħna x'altru qegħdin hawn għal ftit snin minn ftit iktar minn ftit inqas u daqshekk. U altru nemmnu li qegħdin fil-mixja l-ħajja ta' dejjem. U kif wieġbu Ġesu? Jien nixtieq inħarsu lejn it-tweġiba ta' Ġesu. L-ewwel nett Ġesu jsemmilu il-kmandamenti ta' Alla. Xi ħaġa li dak iż-żmien kienu mitħla in-nies tal-kmandamenti u jenfasizza speċjalment Ġesu hawnhekk il-kmandamenti li joqtu relazzjonijiet mal-oħrajn. Jiġifieri la toqtolx, la tisraqx, la tixitx fil-falz, weġġaħ il-missierek u l-ommok, u mbagħad jiġbru fil-kmandament ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dan huwa importanti għaliex l-enfasi fuq il-kmandamenti li għamel Ġesu hija l-bażi biex aħna ngħixu ħajja deċenti hawn u nkunu tassew qegħdin naħdmu għal ħajja ta' dejjem. Huwa kliem attwali u rilevanti llum għax issib illum minn qisu jqis kmandamenti li jogħġbok tagħżel u li ma jogħġbokx twarrab u tagħmel il-kontra. Kun hemm min jirraġuna hekk, hawn min anki dak li hu ħażin fis-soċjetà llum ma jsejjaħlux ħażin imma jsejjaħlu stil ta' ħajja. Hu li qal Ġesu pereżempju la tisraqx. Aħna nafu tisraqx ma jfissirx biss għal min jiżgassa id-bib tad-dar jidħol u jieħu flus u oġġetti mid-dar dak ser, ċertament. Imma anki is-serq fejn ma jidirx minn taħt, il-frodi, korruzzjoni, id-berbiq ta' flus in-nies, dak ukoll huwa serq u kontra il-kmandament ta' Alla. L-istess Ġesu jgħid la tixitx fil-falz. Hawn min jirraġuna jgħidlek l-aqwa li nipproteġi lil innifsi. Allura jekk hemm bżonn nikdeb, kun hemm min jieħu anki ġurament falz ukoll biex jipproteġi lil nnifsu. Dak ukoll huwa kontra il-kmandament ta' Alla. Għalhekk qed jgħid Ġesu l-ewwel inħarsu il-kmandamenti ta' Alla. Issa ta' żagħżugħ jiġbu qallu jiena dan kollu ħaristu. X'għandi nagħmel iżjed, x'inqosni? U hawn Ġesu jagħmillu dik l-istedina biex ibih li għandu, jagħtih il-foqra, ikollu teżor fis-sema u jimxi warajh. U nafu li din kienet jibsa ħafna għal dan iż-żagħżugħ. Imma x'jolqotna, da żagħżugħ kif semmilu il-ġid isu għamel xater daqshekk. Ma ddiskutix iktar miegħu, ma staqsiex b'xi mistoqsija oħra, telaq qalbu sewda. Tant kien marbut mal-ġid li kellu, tant kien għalih kollox il-ġid illi telaq. U kif nafu dal-ġid ma tantx kien iġiblu ferħ illa għaliex telaq qalbu sewda. Sa x'jurina dan kollu għalina l-ħajja tagħna? Ħansemmi żewġ affarijiet din kelma ta' Alla. L-ewwel nett kemm importanti li aħna f'ħajjitna verament inħarsu l-kmandamenti ta' Alla u li jgwidawna f'din il-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna. Mhux isna nażlu li ma joġobna mill-kmandamenti, imma insegwuhom. It-tieni li aħna noqogħdu attenti li l-ġid li għandna ma jkunx mażra ma' onqna. Jiġifieri jorbotna
Għan flok mezz. Illa li xekk ikun hekk, la nistgħu ngħixu kuntenti aħna u laqas nistgħu nagħmlu l-ġid kif irid Ġesu. Ġesu jrid li minn ġid li għandna aħna ngħinu il-minu fil-bżonn bħalma jsemmi hawnhekk. U hekk ikonna teżor fis-sema. Irridu niftakru li meta il-mulej sejħinna l-ħajja ta' dejjem, maħniex se nieħdu il-ġid li akkwistajna, li ħżinna, imma l-ġid li għamilna. Nitolbu l-mulej illum li ningrazzja li aħna naħdmu għal dan it-teżor fis-sema billi ikonna qalb illi tħares il-kmandamenti tiegħu u qalb ukoll libera mhix marbuta mal-ġid tal-art b'mod illi nitilfu il-ġid tas-sema. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalluna mulej nużaw tajjeb il-ġid tal-art b'mod li qatt ma nitilfu l-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex huma jirċievu l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal persuni li għaddejjin minn dbatija minħabba problemi ta' saħħa mentali, nitolbu biex isibu l-appoġġ li għandhom bżonn f'ħajjithom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina f'tant postijiet oħra wkoll fejn hemm il-ġlied u l-vjolenza, nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tima tiegħek mulej jilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlulek u għatina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex kif għallimna l-Papa San Piju 10 niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa bil-qima kollha ta' qalbna u nirċevuhom b'fidi sħiħa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li ddejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristus Idna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Piju X int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek ninnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien si jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħadi tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Hinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġosep, mal-Apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna palma naħfru minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, issa eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha
Intli tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Piju X. Nitolbuk mulej Alla tagħna biex bil-qawwa ta' dan l-ikel tas-sema nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi u nkunu qalb waħda bejnietna fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Aħna nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Piju X, nitolbu dan ir-Rożarju għal Papa Franġisku biex il-mulej jkompli jgħinu ħalli wkoll jaħdem bi sħiħ għat-tiġdid ta' kollox fi Kristu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisan birek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna
U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġener kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-dubietna palma naffru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkanti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkanti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija imbirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkanti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkanti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisa pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kibirkinti fost nisan pire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marjom Alla, itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana, amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-fer meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, għala daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-fer meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina.
Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost tajja tas-sema itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-terfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Papa San Piju X. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Għalla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbirom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek itluk glorjusaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Aruska s-sismu tagħha,
Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.